Il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech kien mistoqsi għal numru ta' proposti f'intervista li kellu ma' ġurnalist tal-Gazzetta Llum. Wara kważi nofsija jitkellem, il-ġurnalist staqsih jekk għandux xi proposti biex jitwettqu f'pajjiżna. Iktar milli preparati proposti għandkom, hemm xi proposta waħda partikolari illi anka issa tixtieq titwettaq xi tkun. Mela, l-ewwel ħaġa jien diġà semmejt numru ta' proposti. Bernard Grech wieġeb hekk fuq il-proposti u fost l-oħrajn irrefera l kulħadd għad-dokument ta' qabel il-budget li ħejjiet l-Oppożizzjoni kif laħqet lilu kap tal-Partit Nazzjonalista. U se jkollna wkoll programm elettorali se jkunu numru wiesa anke ta' proposti. Però jekk tara l-pre-budget document fih ukoll ħafna diġà proposti anke ekonomiċi. Id-dikjarazzjoni ta' Grech biex inħarsu lejn id-dokument qabel budget fakritna f'waħda mill-proposti mniżla fejn fid-dokument l-Oppożizzjoni Nazzjonalista mmexxija minn Bernard Grech kienet saħqet fuq l-ħtieġa ta' konnettività permanenti bejn iż-żewġ gżejjer. Saħansitra l-Partit Nazzjonalista llum immexxi minn Bernard Grech kien wieħed il-proġett tal-konnettività permanenti bejn Malta u Għawdex fil-programm elettorali tiegħu bħalma kien għamel il-Partit Laburista li kiseb mandat b'saħħtu mill-elettorat. Iżda l-istess Grech li l-ħadd tirreferina għad-dokument ta' qabel budget biex naraw x'inhuma l-proposti tiegħu sa xahar u nofs ilu għalilna hekk. Kif diġà kelli l-opportunità ngħid anke fil-Parlament isir referendum bejn l-Awċin. Din id-dikjarazzjoni ta' U-turn enormi kienet waslet ta' reazzjoni ta' bosta fosthom tal-Kamra tal-Kummerċ Awċija li saħqet li l-fatt li issa l-kap tal-Oppożizzjoni jrid referendum iġib inċertezza wara li kien hemm bil fuq il-proġett li jsir fil-Parlament.